B'investiment ta' 6 miljun euro mal-4,000 persuna se jibdew jibbenefikaw minn estensjoni għal mediċina Entresto fis-sistema ta' saħħa pubblika. L-implementazzjoni mistennija tibda fil-jiem li ġejjin b'mod gradwali u monitorjat biex tiġi żgurata kontinwità fil-kura. Din il-mediċina tintuża l-insuffiċjenza kronika tal-qalb, kundizzjoni li taffettwa eluf ta' persuni u hija meqjusa bħala terapija moderna li skont evidenza medika tajn biex jitnaqsu il-pazjenti li jidħlu għal kura fl-isptar u jitjibu s-sintomi tal-pazjenti. F'konferenza tal-aħbarijiet il-Ministru tas-Saħħa Joe Etienne Vela spjega li Entresto hija terapija moderna użata b'suċċess f'diversi pajjiżi l-aktar għal pazjenti li ma jirrispondux biżżejjed għal trattamenti standard. Din hija kundizzjoni li llum il-ġurnata nafu tiddependi ħafna fuq is-sistema ormonali tal-ġisem. Din il-mediċina l-Entresto hija combination drug għax fiha żewġ mediċini li b'mod differenti jattakkaw is-sistema ormonali tal-ġisem u jwaslu għal benefiċċji f'dak li huma parametri tal-qalb. Dan ifisser li minn tfal, adolescenti u adulti qed nitkellmu fuq 4,000 persuna f'pajjiżna jistgħu jibbenefikaw issa minn din il-mediċina. Il-mediċina hija disponibbli f'diversi dożi biex it-trattament ikun adattat għal bżonnijiet tal-pazjent. L-introduzzjoni tagħha se ssir skont il-formularju nazzjonali b'kriterji ċari ta' eligibilità u protokolli ta' preskrizzjoni biex jiġi żgurat użu sikuru ġust. Il-proċess tal-akkwist jinsab fl-aħħar stadji. Il-Ministru Abelatem jgħid li din il-miżura tibni fuq inizjattivi oħra fis-settur tas-saħħa, inkluż l-introduzzjoni ta' mediċini ġodda l kundizzjonijiet kroniċi bilan li tkompli tissaħħaħ il-kura u s-servizzi offruti lill-pazjenti.